is our God. Age to age he stands, and time is in his hands. Beginning and the end, beginning and the end. The Godhead, three in one. Father, Spirit, and Son. The Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. How great is our God. Sing with me, how great is our God. You will see how great is our God. Name above all names, worthy of all praise, and my heart will sing, how great is our God. Name above all names, worthy of all praise, and my heart will sing, how great is our God. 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 Sing with me, how great is our God. You will see how great is our God. How great is our God. Sing with me, how great is our God. You will see how great is our God.
Tislima lilkom segwaċi fuq il-medja soċjali ta' Djoċesi ta' Għawdex. Nilqakom minn ġewwa l-Istitut tal-Familja Papa Giovanni Paolo II il-Belt Victoria Għawdex għall-Lezzjo Divina tat-tielet ħadd tal-Avvent fejn l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma se jwaslilna l-qari tal-bxara tajba ta' dan il-ħadd u wara ser jaqsam magħna xi riflessjonijiet fuq il-qari tal-Vanġelu tat-tielet ħadd tal-Avvent. A ray of hope flickers in the sky. A tiny star lies the way up high. On across the land, dawns a brand new morn. This comes to pass when a child is born. A silent wish sails the seven seas. The winds of change whisper in the trees, and the walls of doubt crumble dust and torn. This comes to pass when a child is born. Rosy dawn settles all around. You got to feel you're on solid ground. For a spell or two, no one seems forlorn. This comes to pass when a child is born. It's all a dream, an illusion now. It must come true sometimes or somehow. All across the land, dawns a brand new morn. This comes to pass when a child is born. It's all a dream, an illusion now. It must come true sometimes or somehow. All across the land, dawns a brand new morn. This comes to pass when a child is born. This comes to pass when a child is born. This comes to pass when a child is born. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Nitolbu. Missier Qattis, inti taf l-għaġġ xewqa li hemm fil-qalb tagħna għall-paċi għall-fer ħallejna. Inti ġejt iltaqa' magħna. Ġejt iltaqa' magħna fil-misteru għażiż tal-miliet tat-twelid ta' ibnek il-għażiż Ġesu. Ħeġġiġna, imlina bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek. Imlina bix-xewqa li niltaqgħu mal-għażiż iben tiegħek. Għatina li l-qalb tagħna tikkorrispondi
għall-imħabba, għall-ħerqa, għax-xewqa li inti għandek li tiltaqa' magħna, li tiġi għandna biex tagħtina l-paċi tiegħek, il-ferħ tiegħek, l-għena tiegħek. Nitolbuk missier, ibgħat l-Ispirtu Qaddis tiegħek fuqna llejla. Inkantaw flimkien, Spiritu Qaddis tal-Mulej. Spiritu Qaddis tal-Mulej, dawwar lil-moħħna, lil-qalbna biżbik, kun għalina s-ser milja ta' kull fer, għawi lil-ruħna mulej. Spiritu tal-paċi dajer, Spiritu tal-paċi għallimna nħobbu u naħfru bl-arbi, ġeddet wiċċilat fejja minna l-mart, ejja aħjina mulej. Jo Spiritu Qaddis, ejja aħjina mulej, ejja Spiritu Qaddis dan, ejja aħjina mulej. Tilqgħu il-messaġġ tal-Vanġelu tal-lum bil-kant tal-Alleluja. Heard about this baby boy who's come to earth to bring us joy, and I just want to sing this song to you. It goes like this: before the fifth, the minor fall and the major lift. With every breath I'm singing Hallelujah, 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 Hallelujah. Hallelujah, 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 Hallelujah. Nod bil-qeda nisimgħu l-kelma tal-Mulej għalina llum. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Kien hemm raġel mibgħut minn Alla jismu Ġwanni. Dan ġie bħala xut biex ixhed għad-dawl, biex beħ kulħadd jemmen. Ġwanni ma kienx id-dawl, imma ġie biex ixhed għad-dawl. Ix-xhieda ta' Ġwanni kienet din: meta l-Lut ta' Ġerusalemm bagħtu għandu xi qasisejn u Leviti biex jistaqsuh int min int. U stqabla ma' ċaħat, jien minix il-Messija. Huma reġgħu saqsew, mela min int? Elija? Minix, għalilhom. Inti profeta?
Le weġibhom. Imbagħad qalulu, mela min int biex nagħtu tweġiba lil dawk li batunna, min tgħid li int. U wieġeb kif qal il-profeta Eżejja, jien il-leħen ta' wieħed jgħid fid-deżert, wittu t-triq tal-mulej. Issa dawk il-messaġġiera kienu min-naħa tal-Fariżej. Huma saqsew, mela kif qiegħed tagħmel la m'intix il-Messija, la Elija u lanqas il-profeta. Jiena nagħmed bl-ilma weġibhom Ġwanni, imma f'nofskom hemm wieħed li intkom ma tafux u li ġej warajja, jien lanqas ma jistħoq li nħoll il-qafla tal-qorq tiegħu. Dan ġara f'Betanja, in-naħa l-oħra tal-Ġordan, fejn Ġwanni kien jagħmed il-kelma tal-mulej. بالتفهير ليلك كريستو Oh come Emmanuel, and ransom captive Israel that mourns in lonely exile here, until the Son of God appears. Rejoice, rejoice, Emmanuel shall come to thee, O Rejoice, rejoice, Emmanuel shall come to thee, O Israel. O come, and ransom captive Israel that mourns in lonely exile here, until the Son of God appears. Rejoice, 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 Emmanuel shall come to thee, O Israel. Rejoice, rejoice, Emmanuel shall come to thee, O Israel. Il-lejla tajba, blajnuna talla wasalna fit-tielet ħadd tal-Avvent. Jekk tiftakru fl-ewwel ħadd, riflettejna dwar is-sara u għedna li tisar ifisser li tkun preżenti, li tgħix bil-kapaċitajiet, bil-potenzjalitajiet kollha tiegħek, bil-moħħ, bil-qalb, bid-deċiżjonijiet, bl-għażliet, bl-azzjonijiet, li tkun hemm. Li ma nkunux storduti, li ma nkunux reqdejn, kemm b'mod naturali kif ukoll kultant b'mod artifiċjali indraqdu lilna nfusna. U dak kien l-ewwel ħadd tal-Avvent. Imma meta ngħixu fis-sara, meta ngħixu il-ħajja fil-milja tagħha bil-persuna sħiħa tagħna, allura x'se jiġrilna se nindunaw bid-difetti u d-djufijiet li għandna. U allura t-tieni ħadd tal-Avvent il-bżonn tal-indiema. Se jkollna bżonn inbidlu ċ-ċentru tal-orjentament tagħna, tal-persuna tagħna. Mhux iktar il-jien, ir-riga
ta' dak li nagħmel, tat-tajjeb jew il-ħażin, x'jaqbilli jew x'ma jaqbillix, imma r-riga iċ-ċentru tal-persuna tagħna, iċ-ċentru li lejh iridu norjentaw ruħna għandu jkun il-mulej Ġesu. U jekk tiftakru tkellemna mill-metanoja, kelma qawwija, kelma li tfisser ħafna, li tbiddel mhux biss xi azzjoni, xi dettall żgħir mill-ħajja tiegħek, imma tbiddel il-mod ta' kif taħsibha, tbiddel il-mod ta' kif tħoss, tbiddel il-mod ta' kif tiddeċiedi. U din hija challenge kbira. Imma għaliex dan kollu fejn irid iwassalna? Irid iwassalna għal paċi vera. It-tielet ħadd tal-Avvent. Illum huwa l-ħadd tal-ferħ. It-tielet ħadd tal-Avvent iddedikat lil-ferħ. Għaliex? Għax il-mulej qorob u l-mulej huwa l-għajn, anzi l-uniku għajn tal-ferħ tagħna. Il-mulej huwa l-uniku għajn tal-ferħ tagħna. Dak kollu li mhux Ġesu fil-ħajja tagħna, l-esperjenza se tallimulna, diġà għalmitna u tkompli tallimulna li dak li mhux Ġesu huwa vanità. Itir marrieħ, jisparixxi, jgħaddi, jgħib. U allura illum ser niffukaw fuq lena, il-paċi tal-qalb. Ippruvaw irriflettu ftit. Jekk nieqfu għal ftit ninnutaw illi ġo fina, niġu konxi li ġo fina f'kull wieħed f'kull waħda minna hemm in-nostalġija għal xi ħaġa sabiħa. Hemm xewqa profonda għal xi ħaġa sabiħa, għal ferħ ta' veru, għal paċi ta' veru. Hekk jew le. Il-ħajja kollha tagħna mixja taħbejt sforz biex naslu għal din il-paċi, għal din lena illi kważi kważi nilmħuha mill-bogħod, kważi kważi għandna xi tejp ta' esperjenza tagħha bħalli kieku xi darba doqnija din lena imma ma nistgħux naħkmuha, imma ma nistgħux nagħmluha tagħna. Irriflettu ftit. Din hija l-esperjenza ta' kull bniedem. Huwa l-Ispirtu ta' Alla fina, din in-nostalġija u l-Ispirtu ta' Alla fina illi jgħajjat, li jokrob, li jixtieq li l-persuna tagħna timtela kollha kemm hi bil-preżenza ta' Alla. Issir Ġesu. Kull wieħed u kull waħda minna insiru Ġesu. Din ix-xewqa li hemm fina mixajr il-bniedem il-qadejm illi jokrob, li jixtieq li jinbidel fil-bniedem il-ġdejd. Ix-xbija ta' Alla. U xbija ta' Alla, il-wiċċ ta' Alla u Ġesu. U llum il-Knisja tippreżentalna l-figura ta' Ġwanni għal darb'oħra bħal nhar il-ħadd li għadda. Nhar il-ħadd li għadda San Ġwan stedinna għall-indiema għal din il-bidla tal-qalb għal metanoja. Illum San Ġwan se jurina kif ikollna l-paċi, kif ikollna lena veru fil-qalb. Billi nkunu xhieda, billi nkunu immaġni vera ta' Alla, billi bil-mod il-mod ninbidlu fil-persuna ta' Ġesu. U din hija r-riċetta tal-paċi, r-riċetta tal-ferħ. Jekk jiena nixtieq, nistaqsikom mistoqsija, fil-ftit snin li għandna tal-ħajja, mhux ħafna, mill-esperjenza li diġà għandna, uħed minna kbar uħed minna iżgħar, sibnija r-riċetta tal-lena, nafu x'inhi r-riċetta tal-ferħ. Jew għadna le. Għax importanti. Importanti li ma nħallix il-ferħ tiegħi f'idejn ħaddieħor. Ħafna drabi mingħajr ma nindunaw, inħallu l-ferħ tagħna f'idejn ħaddieħor. U nkunu qed nagħmlu biċċa kbira ta' meta jiena lilek nagħtik l-awtorità u x'hekk. Nabbejk bil-responsabilità li tagħmilni kuntent jew tagħmilni mdejjaq. Kif nagħmlu din fil-ħajja tagħna ta' kuljum? Sempliċi. Meta jien il-mut tiegħi, meta jien inkun kuntent jew imdejjaq, skont kif tħares lejja int filgħodu, skont kif tkellemni filgħodu. Imma il-ferħ tagħna jiddependi minn kif iħarsu lejna l-oħrajn. Biss ma ngħidx ma jaffettwaniex il-ġudizzju ta' ħaddieħor, ma ngħidx ma jaffettwaniex kif jaħsbuha l-oħrajn fuqna, imma aħna possibbli m'għandux ikollna l-ferħ tagħna bleru iktar fil-fond tal-persuna tagħna. Hekk jew le.
Allura li min din ir-riċetta tal-ferħ? U l-ferħ u l-pjaċejru ma l-istess ħaġa? Le, mhumiex. Il-pjaċejru l-istordiment tal-mument. Xrob ta' tzambejt u tatni pjaċejr. Il-tqajt mal-ħbieb u tawni pjaċejr. Sifirt safra u ħadd pjaċejr. Għamilt serata mal-maħbuba tiegħi u ħadd pjaċejr. Imma l-pjaċejr għadda. U ħallini kif kien qabel. Lena, il-paċi, il-ferħ, xi ħaġa iktar profonda. Illi ma tiddependejx bil-pjaċir. Illi hija lilien mill-pjaċir. U dan hu li rid jagħtina l-Mulej Ġesu fit-tielet ħadd tal-Avvent. Ħalli nimxu bil-mod il-Vanġelu illi l-Knisja tippreżentalna, tirregalalna għal dan il-ħadd biex nirriflettu fuq. Kien hemm raġel mibgħut minn Alla jismu Ġwanni. Raġel mibgħut minn Alla. Il-Vanġelu iġibna konxi l-lejla illi ħadd minna muqieta b'kombinazzjoni. Illi ħadd minna ma waqa' mis-sema bla doċċ. Anki jekk xi ħadd minna ma kienx mixtieq. Anki jekk xi ħadd minna u l-aħħar wieħed minn 5, 6, 7 tfal u ġien kif is-soltu ngħidu biżball. Ħadd minna mu minsi minn Alla anzi bil-maqlub. Kull wieħed u kull waħda minna aħna mibgħutejn minn Alla. U din il-verità tal-Vanġelu diġà tibda tpoġġina fis-sod u tibda bil-mod il-mod tibni il-paċi u l-għena tagħna. Iftakar darba ltqajt ma' persuna mhux hawn barra minn hawn u qed tirrakkontali kemm kien jaħqara missiera, kemm kien jagħtiha mill-ar missiera. Il-ispiċċat biex hi stess tobot lilha nfisha. U niftakar waqt li qed nipprova ngħinha, jiġi frasi dak il-ħin l-Ispirtu ta' Alla żgur, ngħidilha, inti taf li għandek missier ieħor. Inti taf li għandek missier li lilek iħobbok, anki jekk missierek tal-art lilek ma kienx iħobbok. U dak il-ħin waqfet din il-persuna, waqfet. Kienet għaddejja minn depressjoni sewda. Waqfet u ħarset lejja. Waqalt li veru. Imma veru. U bdiet istess tiddubita, trid temmen u ma tridx li għandha missier ieħor li tassew iħobba. U din il-verità li aħna mibgħutejn, li aħna maħniex mitluqejn abbandonati, li aħna maħniex minsijejn, din il-verità lilna tpoġġina fis-sod lil kull wieħed u lil kull waħda minna. U tibda bil-mod il-mod. Tassigurana, tatina is-sikurezza li aħna maħbubin. Jekk mhux mill-ġenituri tagħna, aħna maħbubin minn xi ħadd li huwa wisq ikbar minnu, wisq aqwa minnu. Jekk ma rridu ngħixu huma, imma dan ix-xi ħadd lili lilek riedek. Mibgħutejn minn Alla. U dan ir-raġel x'kien jismu mibgħut minn Alla? Kien jismu Ġwanni. Ġwanni. Il-kelma Joħannan bil-ludi tfisser Alla ikollu ħniena. Ja simili anki għal Malti. Alla ikollu ħniena. U għal-isem illi kull wieħed u kull waħda minna inġorru ma l-isem tiegħi Tony, ma l-isem tiegħek Joe, ma l-isem tiegħek Marija, ma l-isem tiegħek Rita. Kull wieħed u kull waħda minna jismu Joħannan. Alla jagħmel ħniena miegħek. Alla iħobbok. Alla jaħfirlek. Kemm huma sbieħ dawn il-veritajiet li qegħdin fil-bażi fl-eruq tal-persuna tagħna. U għandna bżonnu lil Joħannan, għandna bżonnu lil dak li jgħidilna inti maħbub minn Alla. Alla jagħmel ħniena miegħek. Għandna bżonnu biex nagħmlu esperjenza vera ta' Ġesu. Għandna bżonna din il-verità, għandna bżonna din il-konvinzjoni, għalhekk Joħannan, għalhekk Ġwanni u dak li juri lil ħaruf ta' Alla u dak li juri lil Ġesu.
Għaliex? Għax Johannan fil-persuna tiegħu, Ġwanni fil-persuna tiegħu, jgħix din ir-realtà illi hu frott il-ħnina ta' Alla. U jaddija lilek din l-esperjenza, din il-verità. Kull wieħed u kull waħda minna aħna frott il-ħnina ta' Alla. U jekk aħna nirriflettu ftit fl-istorja tagħna, kull wieħed u kull waħda minna jsejb okkażjonijiet, sitwazzjonijiet, episodji, każijiet fejn tgħid iva, Alla għamel ħnina miegħi. Alla jagħmel ħnina miegħi. U dan ġie bħala xogħol. Ma kienx hu id-dawl jgħidilna l-Vanġelu, imma ġie biex jixed għad-dawl. X'ġifieri x-xogħol? X'ġifieri x-xogħol? Ix-xogħol huwa dak illi jirrakkonta l-esperjenza. Dak li jirrakkonta dak li ġara, dak hu x-xogħol. U dan Ġwanni, dan Johannan, tant kien xogħol tad-dawl, ma kienx hu id-dawl, tant kien xogħol tad-dawl illi bil-ħajja tiegħu, bl-esperjenza tiegħu, bil-kliem tiegħu kien qiegħed juri, kien qiegħed jispjega l-esperjenza illi hu kellu ma' Alla. U din l-esperjenza ma' Alla fejn għamilha? Fejn għamilha din l-esperjenza ma' Alla? Meta ltaqa' ma' Alla Johannan, Ġwanni, meta? Fid-deżert. Fid-deżert. Il-Vanġelu ta' Salluqa jgħidilna li Ġwanni mar fid-deżert, beda jgħix fid-deżert. Sa minn meta kien għadu żgħir mar jgħix fid-deżert. U fid-deżert x'tagħmel? Fid-deżert tiltaqa' miegħek innifsek, fid-deżert tiltaqa' mal-eruq tiegħek, mal-oriġini tiegħek, tiltaqa' ma' Alla. Fid-deżert ma tistax tkun influenzat, ikkundizzjonat mill-ġudizzi, mill-kummenti, mill-fama li għatik ħaddieħor. Fid-deżert int tiltaqa' miegħek innifsek. Fid-deżert tiltaqa' mal-oriġini tiegħek, ma' Alla l-ħalliq tiegħek. Il-ktib tal-profeta Osea qed jitkellem għall poplu ta' Iżrael. Neħodha fid-deżert lill-arusa tiegħi, neħodha fid-deżert. U hemmhekk jien u hi lill-qalba inkellem. Alla jitkellem mal-bniedem fid-deżert. Alla jitkellem magħna fi-skiet, fil-kwiet. U biex aħna nitkellmu miegħu u biex nisimgħu lilu jitkellem magħna, għandna bżonn noħolqu l-ispazji, għandna bżonn noħolqu il-postijiet tal-kwiet, tal-kwiet. Kultant il-kwiet jispiċċa biex ibeżżana, tant maħniex imdorrijin fih. U kif tmur id-dar u tkun bi kwietek, ma jkun hemm ħadd, tittixel radio, tittixel television, tittixel computer, titpoġġi diska. Għaliex? Għax il-kwiet idejjaqna. Imma jekk aħna ma jkollniex il-kwiet lill-Alla, ma nistgħux nisimgħu ikellimna. U aħna ma nistgħux inkellmuh bil-verità. Jekk ma jkollniex il-kwiet, ma nistgħux nisimgħu. Ma nistgħux nisimgħu lilu, imma mhux biss ma nistgħux nisimgħu lill-Alla. Lanqas nistgħu nisimgħu lilna nfusna. Jekk ma jkollniex il-kwiet, ma nkunx naf min jien tassew, jekk mhux fil-kwiet, jekk mhux bir-riflessjoni. Il-Vanġelu jirrakkuntalna x'inhi din ix-xhieda li ta' Ġwanni fuq Ġesu. U jkompli fl-istess ħin bil-mod il-mod jibni lena ta' veru, jibni fis-sod il-paċi vera tal-qalb. Mela l-ewwel ħaġa li jagħmel Ġwanni biex jibni l-paċi vera tal-qalb u l-awareness tiegħu, il-konsapevolezza li hu mibgħut minn Alla. Imbagħad mhux biss. Li huwa Johannan, li huwa maħbub minn Alla. Dawn huma veritajiet li qegħdin fil-bażi huma indispensabbli, neċessarji biex aħna jkollna l-paċi tal-qalb. Ukoll Ġwanni jaf li il-ħidma tiegħu, ix-xogħol tiegħu hija li jagħmel l-esperjenza ta' Alla u li jixhed għalija. U dan hu
mument ieħor, it-tielet aspett tal-paċi tagħna, tal-ferħ tagħna. Il-bżonn li nagħmlu esperjenza ta' Alla, il-bżonn tal-kwiet, il-bżonn ta' skiet. Interessanti għax aħna niltaqgħu ma' ħafna nies fil-ħajja tagħna ta' kuljum. U niltaqgħu ma' ħafna nies għaddejjin bix-xogħol inferżnejn tant kemm għandhom xi jagħmlu. Imma jekk inti jkollok tistaqsihom, jekk inti jkollok forsi tistaqsi lili jew lilek, u ngħidlek nistaqsik, inti kuntent? Inti għandek il-paċi f'qalbek? Inti tħoss tista' tgħid iva jien għandi lena tal-qalb. Jien naħseb li ħafna minna ngħidu le. U allura bil-forsi rridu nistaqsu fejn se nfittxu għalena, kif nakkwistaw għalena. San Ġwan qiegħed jgħidilna it-tielet proposta tiegħu, it-tielet stedina tiegħu biex nagħmlu esperjenza ta' Alla. Biex niltaqgħu ma' Alla fis-skiet, fil-kwiet. Hemm diversi modi fil-kelma tiegħu, fl-Ewkaristija, kif tiltaqa' ma' Alla, fit-talb personali, f'esperjenza ma' grupp, li jiltaqa' ma' Alla. Hemm diversi modi, diversi metodi li aħna nistgħu, diversi toroq li aħna nistgħu nagħmlu, nistgħu nimxu biex nagħmlu din l-esperjenza ta' Alla li hija fil-bażi tal-paċi tagħna. Se naraw iktar il-qudiem kemm hi importanti din l-esperjenza ta' Alla. Ix-xhieda ta' Ġwanni kienet dejn meta l-lut ta' Ġerusalemm batu għandu xi qassisin u leviti biex jistaqsuh int min int. Għalfejn il-lut batu qassisin u leviti biex jistaqsu lil Ġwanni int min int għalfejn. Għax dawn rawh jgħammet. U l-Lot kellhom l-idea illi il-Messija meta jiġi waħda mill-lemejja l-importanti li ser jagħmel hija il-Magħmudija. U għalkemm ma rridux jaċċettawh bħala Messija lil Ġwanni, ma rridux jaċċettawh, għaliex? Għax waqqa fi kriżi l-istituzzjoni Ġwanni, attakka il-poter tar-reliġjon Ludija, imma l-kemm ma rridux jaċċettawh, batu jistaqsu min kien u bliema awtorità kien qiegħed jgħammed. U għalhekk batu, jgħidilna l-Vanġelu, qassisejn u leviti. L-qassisejn għax huma kienu l-esperti dawk li jafu. Il-leviti minn barra li kellhom il-funzjoni li jgħinu li jaqdu fit-tempju, kellhom funzjoni oħra importanti. Kienu il-pulizija tat-tempju. Kienu jeżerċitaw il-funzjoni tal-kontroll. Ipoġġu fil-prattika ir-regoli, il-liġijiet tat-tempju. Jinfurzaw il-liġijiet tar-reliġjon Ġudajka. U allura minħabba f'din ir-raġuni marru qassisejn u leviti. U l-mistoqsija li għamlu lil Ġwanni 4 darbiet fil-Vanġelu tal-lum. Int min int, jgħidulu, immarkata bl-isfar. Int min int, mela min int, mela min int, min tgħid li int, 4 darbiet. U din hija mistoqsija fundamentali fil-binja tal-paċi tal-qalb tagħna. Int min int, jien min jien. Lil Ġwanni jagħmlu żewġ mistoqsijiet. Jekk aħna nirriflettu ftit hemm żewġ mistoqsijiet, mhux biss int min int, imma int min tgħid li int. Għax jien jista' jkolli idea differenti fuq innifsi, differenti minn dak li fil-fatt jien. Jien nista' naħseb mod fuq innifsi u fil-fatt ikun ieħor. Imma li nkun naf min jien fundamentali għall paċi tiegħi, għall paċi tagħna. Kultant tiltaqa' ma' nies fid-diffikultà. Tgħidlek jew jgħidlek ma nafx fejn jien. Ma nafx x'inhu jiġrili. Qatt ma ħassejt dak li qed inħoss. Qiegħed ninġibed lejn persuna oħra. Iddejjaqt fuq ix-xogħol, fuq xogħol li tant xtaq, tant ħdimt għalih, tant stinkajt għalih, u issa dan ix-xogħol qiegħed naraħ żejjed. Ma niflaħx noqgħod minuta fuq il-post tax-xogħol. X'inhu jiġrili jien min jien? Jien min jien?
Il-persuna li kont inħobb qabel issa jiet inħoss rejection għalija. Nixtieq nitbiet minna. X'inhu jiġrili? Jien min jien? Jien x'jien? Ir-risposta għal din il-mistoqsija jien min jien hi ġebla fundamentali fil-binja tal-paċi tal-qalb tagħna. Imma min se jgħidlek int min int? Min se jgħidlek int min int? L-oħrajn jgħidulek int min int. Aħna nitalmu min aħna mingħand l-oħrajn. Hekk jew le. Sa minn meta nkunu żgħar, aħna nħarsu fajnejn il-ġenituri tagħna, fajnejn l-om tagħna, fajnejn il-missier tagħna, fajnejn it-teacher tagħna, fajnejn ħutna, u nikkonkludu minn dik il-ħarsa jien min jien. Jekk il-ma tħares lejja blikraħ għal ħafna żmien fit-towl, il-lowma da pitada, jien nibda nikkonkludi, minix kapaċi ngħid ara l-ma qed ħares lejja blikraħ lejja ma ngħidx hekk, imma ngħid jien qed nagħmel xi ħaġa ħażina. Jien mhux sew. Jien minix niffunzjona tajjeb, din il-konklużjoni li nagħmel. Jien min jien nitalmu minn dawk li jkunu madwari. Imma hija verità sħiħa dak li jien tallimt fuq in-nifsi fl-istorja ta' ħajti huwa veru jew inkella l-impressjoni li ħadu l-ġenituri fuqi. L-impressjoni li kellu teacher tiegħi fuqi. Jien min jien. Nistgħu nifhmu għadejn, mo speċjali min jallem fl-iskola minnu teacher, meta teacher ieħor jew oħra tiġi fuqek u tgħidlek isma' dak it-tifel is-sena l-oħra kien miegħi, taf kemm tani problemi, taf kemm hu tifel diffiċli. U inti tipprova ma tismax dak li qaltlek dik it-teacher jew dak li qallek dak it-teacher, tipprova ma tisimgħux. U tgħid ħanibda mill-ġdid ma' dan it-tifel. U tibda mill-ġdid miegħu. U ssib li dak it-tifel imur tajjeb miegħek. Issib li inti tmur tajjeb ma' dak it-tifel. Kemm tiġri din fl-iskola. Dan xurina li l-impressjoni tal-oħrajn fuqi fuqna mhix dejjem preċiża, mhix dejjem tajba. U sfortunatament jiena nikkonkludi ħafna, aħna nikkonkludu ħafna fuqna nfusna minn kif iħarsu lejna l-oħrajn, minn kif jiġġudikawna ta' madwarna. Int min int? Min se jgħidlek tassew min int l-oħrajn? Min se jgħidlek tassew min int? Ir-raġel tiegħek, il-mara tiegħek, missierek, ommok, it-tfal tiegħek, min jgħidlek tassew min int? Dawk jenu kiwa tifhem min int. Imma int tkun taf min int meta. Meta tisma' li dija li għandu tiegħek dak li għamlek, dak li ħallek. Dakinhar tkun taf min int. Meta tqalleb fil-kotba mqazza fl-iskrittura u tisma' x'inhu jgħid fuqek Alla. Tinduna taraf xi tfisser int għal min aġnek, għal min għamlek, għal min ħalqek. Dakinhar tkun taf min int. U dakinhar li dija fuqek innifsek tkun sħiħa. Il-bqija jibqgħu impressjonijiet ħafna drabi żbaljati li flok jerfgħuk, flok jgħinuk, jispiċċaw biex jafġuk, jispiċċaw biex ikisruk. Kemm minna fl-adolescenza u wara l-adolescenza ikollna b'xi mod nerġgħu niġu in terms, nerġgħu mmorru lura għall-istorja tagħna biex nikkoreġu, biex nerġgħu naraw b'mod differenti dak li tallimna fuqna nfusna għax tallimna ħafna lezzjonijiet żbaljati dwarna nfusna. Meta inti titgħallem li m'intix kapaċi, meta inti titgħallem illi m'intix bħal ħaddieħor, meta inti titgħallem illi l-oħrajn kollha kemm huma aħjar minnek, inti tallimt lezzjonijiet żbaljati u ma tafx min int. Għandek bżonn tiftaħ l-iskrittura. U mal-għajnuna li jistgħu jtuk in-nies il-bnedmin tad-dinja u l-professjonisti hemm għajnuna li ma jista' jagħtilek ħadd.
il-qawwa tal-Ispiritu ta' Alla li jgħidlek isma' inti l-mimmi ta' għajnejja. Jiena ħabbejtek qabel ma ħlaqtek. Inti kont fil-pjan tiegħi sa minn dejjem. Għandna bżonna din il-verità, għandna bżonnu dal-Ispiritu ta' Alla biex inkun naf tassew, inkunu nafu tassew aħna minn aħna. U bil-maqlub, jien nista' mmur blidija għax imlew li rasi sa minn meta kont żgħir li nista' nilħaq is-sema bidi. Nista' mmur blidija li jien minix ix-xut, minix l-immaġni xbija, imma jien Alla nnifsu. Sfortunatament hija waħda mill-mardiet kurrenti, frekwenti, li ngħixu ta' spiss, nimlew ras it-tfal tagħna li huma onnipotenti, jistgħu jagħmlu kollox. Ħloqnilhom ambjent tant protett, illi kull meta narawhom fid-diffikultà u fil-periklu, nippruvaw b'xi mod inġeluhom jimmaġinaw li mhux veru hemm il-periklu, li mhux veru hemm mitbatija, illi kollox jistgħu jissuperaw. Fil-fatt aħna nafu li l-ħajja mhix hekk. Il-ħajja mhix hekk. U nimlewlhom rashom li huma wisq iktar minn dak li fil-fatt hu l-bniedem. Allura din il-mistoqsija int min int, jien min jien. Li hija tant fundamentali għal paċi għall-lena tal-qalb jista' jirrispondilna biss Ġesu. Int min int. Inti ibni l-Aziz, inti ibni l-maħbub. Mhux il-missier, mhux għal Ġesu biss din tot dan il-klim tal-missier, imma jottu kollha lija, jottu kollha lik. Il-missier dan ma qalux biss għal Ġesu, imma jgħidu għalija, jgħidu għalik. Inti ibni l-Aziz, fejk insib il-għaxqa tiegħi, fejk insib il-għaxqa tiegħi. Int maħbub minni, kif jent, bid-diffikultajiet tiegħek, bil-problemi tiegħek, anki bl-idejat żbaljati li għandek fuqek innifsek. Kif jent inħobbok jien. Ġwanni, l-ewwel risposti li jagħti huma fin-negattiv, jibda jgħid x'mhux. X'mhux. Interessanti għaliex anki l-artikolazzjoni tar-risposti huma verament importanti. U stqar, bla ma ċaħat, u stqar. Stqar ma ċaħatx u stqar jirrepeti l-Vanġelu. U tinsewx li fil-Vanġelu m'hemm l-ebda kelma żejda, m'hemm l-ebda kelma li poġġuta hemmhekk kombinazzjoni. Ma kollha kemm huma għandhom skop, għandhom funzjoni. Jien minix il-Messija, l-ewwel risposta, it-tieni risposta minix u t-tielet risposta le. Waħda iktar f'saħħitha mill-oħra. Jien minix il-Messija, meta jistaqsuħu x'Elija minix, meta jistaqsuħu x'il-profeta jgħidilhom le. Mela kif qed nistaqsew jekk hux il-Messija xraw jgħammet u li dija tal-Lut kienet illi il-Magħmudija marbuta kwalità tal-Messija, jistaqsuh hux Elija għax u dak li kellu jiġi qabel il-Messija jgħidilhom le minix għax għalkemm nafu li huwa Elija l-ġdejt imma mhux Elija tal-Antik Testament. Il-profeta hawnhekk il-Lut kellhom f'moħħhom dak li qal Mosè fil-Ktieb tad-Deuteronomju qabel ma miet. Qalilhom jien issa sejjer semmut imma Alla se jibgħat profeta bħali, il-profeta bħali. U allura meta staqsew jekk hux il-profeta, il-Lut kienu qed jirreferu għal dan il-personaġġ imsemmi minn Mosè qabel ma miet. U ġibhom le. Kemm importanti għal paċi tagħna li nkunu nafu il-limiti tagħna. X'minix. Kemm importanti nkun naf sa fejn jien kapaċi nasal. Għax jekk jien aħna ngħiduha mhux hekk, jekk immitt saqajja il-barra mill-friex, mhux hekk, xiġri. Ma noqgħod sew. Jekk jien ma nafx sakemm kapaċi jagħtini il-pass ta' saqajja, se nweġġa' jew lili nnifsi jew lil ħaddieħor.
U l-ewwel definizzjoni li jagħti Ġwanni tiegħu nnifsu hija x'mhux. Dak li mhux. Jien minix. Jien minix il-limiti. Noqgħdu attenti, Noqgħdu attenti għal dak li qed naftitilu, għax ħafna drabi tiġina spontanja li ngħidu maħniex kapaċi. Jew li ngħidu isma' aħjar jagħmel ħadd ieħor, jew li ngħidu isma' ħadd ieħor jagħmel aħjar minni. Mhux dan li qed jgħid il-Vanġelu. Imma li nkun naf il-limiti veri tiegħi u dak li jien kapaċi nagħmel jiena msejjaħ biex nagħmlu. Għax jekk ma nagħmlux jien, ma jistax jagħmlu ħadd ieħor. Kull wieħed u kull waħda minna msejħejn mibgħutejn minn Alla, għedna fil-bidu tal-Vanġelu, biex inkunu aħna u biex il-funzjoni tagħna f'din id-dinja inwettqu aħna u aħna biss. U dak li nonqsu li nagħmlu aħna ma jistax jagħmlu ħadd ieħor. Ma jistax jagħmlu ħadd ieħor. Kull wieħed u kull waħda minna għandna sejħa li hija tagħna biss li ma jistax jagħmilha ħadd ieħor. Mela min int? It-tielet u r-raba' mistoqsija. Mela min int? U hawnhekk Ġwanni jirrispondi. Jiena il-leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert id-drittaw it-triq tal-mulej. Ma ninsewx illi dan il-Vanġelu jinsab fil-bidu tal-Vanġelu ta' San Ġwan. Tiftakru kif jibda l-Vanġelu ta' San Ġwan? Jibda dak li jissejjaħ il-prologu, introduzzjoni li titkellem dwar il-verb, il-kelma. Fil-bidu kienet il-kelma. Il-kelma kienet Alla u il-kelma kienet ant Alla. Imma tispiċċa vers 14 u il-kelma saret laħam, saret bniedem u għamret fostna u rajna sebħa. Ma tiġi dal-Vanġelu. U Ġwanni jiġi jgħidlek jien minix il-kelma, jien il-leħen, jien il-ħoss. Jien il-vuċi, minix il-kelma, minix il-sustanza, minix il-kontenut, imma l-ħoss ta' dan il-leħen. Ekku hawnhekk Sant Wistejn, li kiteb fir-4 seklu Sant Wistejn, għandu trattati sbieħ ħafna fuq id-differenza bejn il-kelma li jiġesu u l-leħen li huwa Ġwanni. Il-kelma li jiġesu u l-leħen li nista' nkun jien, li jista' jkun kull wieħed u kull waħda minna. Ix-xut u dak li għalih qiegħed jixed. Ix-xut u dak li għalih qiegħed jixed. Il-leħen, il-vuċi, il-ħoss u dak li l-ħoss, dak li l-leħen irid iwassal il-kelma, il-kelma ta' Alla. U hawnhekk allura San Ġwan jurina kemm kien jaf tassew minnu. U kemm hi faċli kultant li aħna minn flok il-leħen nimmaġinaw li aħna il-kelma. Din tot l-ewwel qabel kollox għalija u għalina s-saċerdoti. Għax faċli għalina li nimmaġinaw illi l-kelma hija tagħna, hija tiegħi, illi jien qed nitkellem. U faċli illi ninterpreta l-Vanġelu, il-kelma ta' Alla, kif irrid jien, u din l-interpretazzjoni tiegħi nagħmilha l-verità, nagħmilha l-kelma. Faċli ħafna. Il-kelma jibqa' Ġesu. Jien sempliċement il-leħen. Imma mhux lili biss jew lis-saċerdoti biss tista' tiġri lilek il-kull wieħed u lil-kull waħda minna. Mod speċjali fis-soċjetà li qed ngħixu fiha fejn kull min jitkellem, kull idea li tiġik f'moħħok, anki jekk jien ma nifhimx, jidhirli li dik hija l-verità. Ir-relattivizmu. Ngħidulu r-relattivizmu. L-egoċentrizmu intellettwali. Ġifieri, għax jiena qed naħseb hekk, għax jien jidhirli hekk mela din il-verità. Leżhom bil-mod. L-ewwel qabel kollox il-verità mi monopolju ta' ħadd, mi proprjetà ta' ħadd. Ma nistax ngħid jien għandi l-verità, ma nistax ngħid hekk. Qas jien bħala il-verità l-ewwel qed mixtieq Ġesu Kristu. Anki l-Knisja għadha tfittex u tiskopri u tarbel f'din il-verità. Il-verità tibqa' waħda, dik hija l-verità. Imma aħna bnedmin u l-ħajja tagħna mhix mixja ta' tfittejx ta' din il-verità.
Irridu nfittxu din il-verità. Nfittxu li narfuha iktar din il-verità. Imbagħad ma ninsewx illi kull wieħed u kull waħda minna naraw dak li naraw minn pożizzjoni differenti. Intom x'taraw dak li qed nara jien? Jien minix nara dak li qed taraw intom? Ta' din in-naħa, mhux qed jaraw li qed jaraw ta' din in-naħa, u bil-maqlub. U din hi l-verità li aħna ngħidu bija. Fil-fatt mhix verità mija l-impressjoni, hija il-perċezzjoni li dija li jiena għandi tal-verità. U allura dan jitfana fil-pożizzjoni ta' Ġwanni, pożizzjoni ta' umiltà kbira, meta niġu biex niddiskutu, biex nitkellmu ma' xulxejn. Fuq kollox fuq kollox, imma mod speċjali fuq il-valur u l-prinċipji l-kbar. Nsemmu l-immigrati, per eżempju. Nsemmu r-reliġjonijiet, per eżempju. U nibdew naqtaw aħna bis-sikkina, bir-riga. Mhux hekk. Irridu nimxu ħafna bil-mod. Ġwanni jgħidilna jien il-leħen, jien il-vuċi, Ġwanni jaf minnu. Għandu konsapevolezza kbira ta' minnu ta' dak li hu. U din l-awareness tiegħu titfgħu f'umiltà kbira. Leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert, id-drittaw it-triq tal-mulej. Jikkwota l-profeta Eżajja ma jikkwota ħażejn. Għax il-profeta Eżajja ma jgħidx id-drittaw it-triq tal-mulej, imma jgħid ħejju it-triq tal-mulej. Imma l-fejn jgħid id-drittaw it-triq tal-mulej San Ġwan. U ma jgħidx ħejju. Għax il-Lot u forsi jien u intom diġà kienu minn għalihom qegħdin iħejju t-triq tal-mulej, diġà kellhom ir-riċetti tagħhom ta' kif jakkwistaw lena u l-paċi, bħal m'għandek intu bħal m'għandi jien. Aħna diġà minn għalina li nafu kif inkunu kuntenti, kif inkunu ferħanin, diġà qegħdin inħejju, diġà nixtiequ illi ikollna l-ferħ u l-paċi ta' veru. Allura mhux ħejju it-triq għall-mulej, imma drittaw għax jista' jkun li żbaljajtu triq, jista' jkun li qegħdin tiżbaljaw il-mod, qed tiżbaljaw id-direzzjoni. Dan qiegħed jgħidilna San Ġwan. Nikkonkludu. Allura daw jistaqsuh, mela jekk m'intix il-Messija, jekk m'intix Elija u lanqas il-Profeta, mela kif qed tagħmel? Kif qed tagħmel? U San Ġwan jgħidilhom il-magħmudija tiegħi mamudija tal-ilma. X'kienet il-mamudija ta' Ġwanni? Differenti mill-mamudija tagħna. Il-mamudija ta' Ġwanni kienet jien int kull min irid imur fix-xmara Ġordan jagħmel f'qalbu qatt tandiema għal ħtijiet u għadnu bit-tiegħu u bħala sinjal li qed jagħmel dan l-att tandiema kif qedna nhar il-ħadd li għadda qed jassumi r-responsabilità tad-dubit tiegħu jinżel fl-ilma u daqshekk ma kien jiġri xejn. Ma kien jiġri xejn. Il-mamudija tagħna differenti. Meta aħna ninżlu fl-ilma u xejn. Kif qal Ġwanni stess nhar il-ħadd li għadda fil-Vanġelu li smajna jien nammet bil-Mamadan li ġej warajja jagħmel bl-Ispirtu Santu. Jagħtina l-qawwa tal-Ispirtu Santu minn ġofina. Mela mhux xi ħaġa li tiġri minn barra, il-ħasil tal-ilma, il-ħasil tal-ġilda tagħna. U sempliċement imbagħad xewqa tiegħi jew rieda tiegħi le. Imma l-qawwa tal-Ispirtu Qaddejs li jagħtilna permezz tal-mamudija. X'jiġifieri? Jiġifieri mhux sempliċement jgħidilna x'għandna nagħmlu bħala Kristjani, imma jagħtina l-qawwa biex nagħmluh. Jagħtina l-enerġija biex inħobbu, jagħtina l-enerġija biex naħfru, jagħtina l-enerġija biex nieħdu paċenzja b'xulxejn. Dak hu l-Ispirtu ta' Alla li aħna nirċievu fil-mamudija. U hawnhekk Ġwanni jgħidilhom jien nammet l-ilma ma f'nofskom hemm wieħed li intom ma tafuhx u ġej warajja u jien ma jistħoqlix inħolli l-qafla tal-qorq tiegħu. Hawnhekk Ġwanni qiegħed jirreferi għal regola liġi li kien hemm fl-Antik Testament, tradizzjoni li kien hemm fl-Antik Testament li kienet marbuta ma' dik li jgħidula l-liġi tal-levirjat. Meta mara kienet tkun miż-żewġa raġel u r-raġel li mutilha mingħajr ma jkollhom tfal, din kienet obbligata jew aħjar ħu
ir-raġel mejjet kien obbligat jiżżewweġ lil din il-mara. Issa, jekk dan ir-raġel it-tieni wieħed ma kienx ikun jiżżewweġ il-mara taħuh il-mejjet, x'kien jagħmel? Kienu jerħi dritt tiegħu lil xi ħadd ieħor. Forsi lil ħuħ ieħor jew lil xi ħadd ieħor barrani. U kien hemm daqsxejn ta' rejt, daqsxejn ta' ġest gustos li kienu jagħmlu l-Lut biex min imissu jieħu il-mara tal-mejjet jerħi dritt tiegħu li jiżżewweġ u jagħtih lil ħadd ieħor. Taf x'kienu jagħmlu? Min kien imissu jieħu l-mara u ma jridx jaċċettha għal xi raġuni jew oħra, kien jinża s-sandli, ineħħi s-sandli, kien dak li jgħidulu l-ħafi, isir ħafi fil-fatt din hija l-espressjoni li jużaw fl-Antik Testament, kien isir ħafi, ikun ħafi, l-ieħor il-persuna l-oħra tobżoq jew fis-sandli jew fuq il-persuna li suppost kellha tiżżewweġ lil-mara, lil dik il-mara li baqgħet armla, b'tali mod li qed jgħidu isma' int qiegħed titlef id-dritt li tiżżewweġ lil din il-mara dritt li kien imisstilek u issa qed nieħdu jien. U meta Ġwanni lil dawk il-Lut qalilhom isma' jien ma jistħoqlejx dan inħollu l-qafla tal-qorq tiegħu. Ma jistħoqlejx jien dan noħodlu is-sandli tiegħu, kien qiegħed jgħid xi ħaġa kbira. Kien qiegħed jgħid li Ġesu huwa l-aros fidejl imma b'fedeltà assoluta lejn din il-mara li hija Iżrael, din il-mara midimba, din il-mara adultera li l-Alla bidlitu kemm il-darba, imma Ġesu issa huwa l-aros li mhux biss se jaċċetta lil din il-mara imma se jintrabat magħha għal dejjem biex jagħtiha identità u dinjità ġdida. Din hija t-tifsira, hemm it-tifsira l-oħra wkoll li aħna ġieli nsemmu u xejn. Meta ngħidu Ġwanni kien qiegħed juri l-umiltà tiegħu, però din l-ewwel tifsira li semmejna hija wisq iktar profonda minn din it-tieni waħda. U dan kollu ġara f'Betanja, jew aħjar f'Betabara, in-naħa l-oħra tal-Ġordan. San Ġwan l-Evanġelista jgħidilna li dan kollu ġara in-naħa l-oħra tal-Ġordan. Għaliex? Jekk tiftakru nhar il-ħadd li għadda semmejna li l-Ġordan kien jiddetermina l-konfini tal-Art Imwiegħda. Meta qasmu l-Ġordan u mill-vant resqu lejn il-punent, lejn il-Ġordan, il-Lut, lejn l-Art Imwiegħda, qasmu l-Ġordan, il-Lut daħlu fil-post li kien imwiegħed lilhom. Hawnhekk x'qiegħed jgħidilna San Ġwan? Qiegħed jgħidilna li l-ħelsien ta' veru il-bniedem il-Lut ma ġarboħx meta mill-art tal-Eġittu qasmu lejn l-Art Imwiegħda, meta qasmu l-Ġordan. Ma ġarboħx dakinhar. Imma il-ħelsien ta' veru il-bniedem iġarbu meta jiltaqa' mal-persuna ta' Ġesu. Meta jiltaqa' max-xewt li Ġwanni l-Battista jagħmel l-esperjenza tal-Magħmudija biex jibda bil-mod il-mod jimxi triq ħalli jilqa' lil Ġesu. Nikkonkludu billi noħorġu minn hawn u dawk li qegħdin jisimgħuna permezz ta' Shake Television, permezz tal-mezzi l-oħra tal-komunikazzjoni, nikkonkludu billi l-lejla nikkonvinċu iktar irwieħna. Inkunu iktar konvinti f'qalbna illi l-ferħ mhux illużjoni. Illi l-ferħ jista' jsir ta' veru, jista' jkun ta' veru. Nikkonvinċu ruħna li l-ferħ mhux somma ta' ħafna pjaċiri. Mhux ġabra ta' ħafna pjaċiri ma' xulxejn. Anzi, il-ħafna pjaċiri wieħed wara l-ieħor jispiċċaw biex jeżawruna fl-enerġija tal-ħajja tagħna. Jispiċċaw biex jeħdulna il-ftit pożittività u l-ftit ottimiżmu li jista' jibqalna fil-qalb tagħna. Il-paċi ta' veru niksbuha biss meta aħna niltaqgħu tassew mal-persuna ta' Ġesu. Jalla dan il-milied kull wieħed u kull waħda minna jirnexxielna nagħmlu xi ftit minn din l-esperjenza.
Nfakkarkom fit-talb li hemm fuq il-Facebook ta' Dioċesi ta' Għawdex li nistgħu nsegwu kuljum. B'tali mod li nistgħu nkomplu ngħixu dan l-avvent mhux biss kull nhar ta' Ħadd, mhux biss darba kultant, imma kuljum. Kantaw flimkien it-talba tal-missierna. Missierna, Abba missier, missier illi jenti fismawil, jitqaddes l-isem tiegħek fil-qalb ta' ħafna wlied. Missierna illi jenti fismawil, tiġi saltnatek mulej, tiġi saltnatek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid kif fis-sema dak fl-ard. Tiġi saltnatek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid kif fis-sema dak fl-ard. Missierna tina il-ħobs lejxin illi għanna bżon kull-jum, waħfrilna n-nobittana kif naħfru lil-nedmin li maħna u ma kienu midjunin. Missierna la daħallix fi żmien ta' tensjoni u tiġri. Ħlisna minn kull ħażen nix-xibka tal-qarrieb, ħlisna minn kull qerq ta' tlamijiet. Tiġi saltnatek mulej, tiġi saltnatek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid kif fis-sema dak fl-ard. Tiġi saltnatek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid ikun dak li trid ikun dak li trid kif fis-sema dak fl-ard. Il-mulej magħkom, iberikkom, iħariskom alla lista kollox il-missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru wejxu fil-paċi ta' Kristu. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room, and heaven and angels sing, and heaven and angels sing, and heaven and angels sing. He rules the world with truth and grace, and makes the nation proves the glories of his righteousness, and the wonders of his love, and wonders of his love, and wonders of his love. He rules the world with truth and grace, and makes the nation prove the glories of his righteousness, and wonders of his love, and wonders of his love,
and wonders of His love. Kun nfaħħar Ġesu Kristu għal dejjem. U b'dik il-mużika sabiħa li bil-mod il-mod iddaħħalna wkoll fl-ispirtu tal-miliet, eżis telespettaturi u segwaċi li segwejtuna permezz tal-medja soċjali tad-Diocesi kif ukoll Shake TV, wasalna fit-tmiem xandira oħra illi fija wassalna l-Lectio Divina għat-tielet ħadd tal-Avvent, il-ħadd tal-Ferħ. Lezzjoni li kienet immexxija minn Don Anton Tewma, isqof ta' Dioċesi ta' Għawdex. Nixtieq infakkarkom kif diġà fakkarkom l-isqof illi dawk li jixtiequ kuljum isegwu t-talb illi jkun jakkumpanja din il-mixja tagħna tal-Lectio Divina jistgħu jagħmlu dan minn fuq il-paġna ta' Facebook ta' Dioċesi ta' Għawdex. Kemm tiktbu www.facebook.com/GozoDiocese jew sempliċement tiktbu Diocese of Gozo fuq Facebook. Aħna nirringrazzjakom ħafna, nirringrazzjaw ukoll it-tim ta' ċefaj Audiovisuals illi iwasluna dawn ix-xandiriet fuq il-medja tad Dioċesi ta' Għawdex. Il-lejla tajba.